Ilaħħaq l-2200 metru kwadru l-ispazju fil-Bajja tal-Għadira li mnar l-erba' filgħodu ingħata lura lill-pubbliku. Bilkemm kienet telet ix-xemx meta l-awtoritajiet kienu fuq il-post jimmarkaw sa fejn jistgħu jaslu dawk li jpoġġu l-umbrellel u d-deck chairs għall-kiri. Il-ftehiem il-ġdid fisser li s-seba' operaturi li kienu parti mill-konċessjoni li ngħatat qabel l-elezzjoni tal-2013 ċedew 340 metru kwadru kull wieħed. Ta' dawn id-dettalji l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi li spjega kif il-konċessjoni mogħtija 6 snin ilu kienet laħaq l-1340 metru kwadru għal kull operatur. Il-Ministru spjega kif id-diskussjonijiet mal-operaturi kienu diffiċli, iżda esprima sodisfazzjon għal fatt li llum il-pubbliku li ma jixtieqx jidħol fi spejjeż għandu spazju ikbar biex igawdi il-bajja. L-operaturi ġew konvinti biex jikkoperaw anke jekk dan ifisser li huma wkoll jerfgħu biċċa mill-pis. Mhux qed ngħid li qed pjaċir għax at the end of the day in-negozju ħajmur lura għax ovvjament ħajnaqsu n-numru tas-sambet, però nifhem li min ma jridx li jekk is-sambet ikollu l-ispazju tiegħu viċin il-baħar biex anke hu ikun happy. Konxju tar-realtajiet differenti, il-Ministru Konrad Mizzi tkellem dwar kif l-Għadira, waħda mill-aktar bajjiet imfittxija, għandu jkun hemm bilanċ bejn is-servizz privat u l-ħtiġijiet tal-pubbliku b'mod ġenerali. Spjega kif l-iżviluppi li seħħew fl-aħħar jiem kienu riżultat tar-rieda tal-Gvern li hawn ukoll issolvi problema li nibtet biftehim ta' amministrazzjoni differenti. Poġġina bil-qeda u spjegajnilhom li l-bajja titjieb u l-aċċess għall pubbliku li titjieb. U wara diskussjoni kulħadd l-operaturi kollha qablu li dan iseħħ u se npoġġu bil-qeda anki wara s-sajf magħhom biex nippjanaw kif nistgħu ntejbu l-ambjent ġod il-bajja. Ma nixxi ngħidu, il-pubbliku mill-ewwel beda jinkonkorri u juri bemilu s-sodisfazzjon għal din id-deċiżjoni meħuda. Innotajna nies jixxemxu fuq quddiem tal-bajja u ġenituri moħħhom mistrieħ li wliedhom kienu qed jilagħbu jew jomu pass bot minnhom. Dil-biċċa xogħol kellha bżonn ħafna. Wisa ma tantx kien kif kien qabel, ġifieri issa kif qed tara bajnejku. Il-familja l-inqas għandhom fejn joqdu, mhux familji biss, żgħażagħ kulħadd. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.